L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-ġurnata 22 ta' Mejju, illum nagħmlu t-tifkira ta' Santa Rita. Santa Rita għandha devozzjoni kbira. Twildet fl-1381 f'Rocca Porena viċin ta' Kaxxa. Kellha żwieġ diffiċli imma għarfet tgħix dan b'kuraġġ mod li resqet anke l-raġel tagħha lejn Alla kif ukoll lil żewġ ulieda. Mbagħad wara l-mewt tagħhom daħlet bħala soru fl-Ordni Agostinjan. Mietet fl-1457, magħrufa bħala il-qaddisa tal-impossibbli. U tajjeb illi nitolbuha Santa Rita turina kemm hu possibbli il-ngħixu il-ħajja tagħna faqda ma' Alla u ninħallu lilu immexxina fl-għażliet tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem bid-dija tal-glorja li tajt il-Kristu ibnek u bid-dawl tal-Ispirtu Santu li sewwat fuqna. Għatina li bis-saħħa ta' donek kbir aħna nitwettqu fir-rabta tagħna miegħek u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: Hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kon Ġerusalemm il-qassisin il-kbar u x-xjugħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibgħatu għall-mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u badt inġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isirħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesri. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Sam responsorjali, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema
il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minn naħtijietna. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u salt nagħtu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa Ġesu qal li xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsi ħattini darba, xmum bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih x'mum bin Ġwanni tħobbni, Pietru ħassafsa ta' qalba staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu mulej inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħatew ħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien se jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tħobbni int? Din il-mistoqsija li għamel Ġesu fl-Evanġelju llum li xmum Pietru tolqotna għaliex mhux normali fl-Evanġelju naraw mistoqsija bħal din. Mbagħad għatlet darbiet. Mal-ewwel żgur nagħmlu l-konnessjoni kif hawnhekk Ġesu isaqsih lil Pietru għatlet darbiet tħobbni int? U kien Pietru li ftit qabel kien ċaħad lil Ġesu għal 3 darbiet. U żgur li ninnotaw kif Ġesu jgħin lil Pietru bil-mod kif jistaqsi u kif anki jitrattaħ lil Pietru wara dik iċ-ċaħda għal 3 darbiet. Jgħin lil Pietru biex joħroġ mill-iżbal tiegħu, biex jaħfirlu, biex jifdih, biex jerġa' jagħtih lura dik il-qawwa bħala raj tal-Knisja. U għalhekk mal-ewwel naraw kemm hu sabiħ illi Ġesu jagħmel dan mhux billi lil Pietru jfakkarlu fil-passat tiegħu, jgħidlu tħobbni int, u mbagħad meta Pietru jgħidlu taf li nħobbok, jgħidlu da żgur taf kemm tħobbni int, tiftakar x'għamilt għal 3 darbiet, ma jsemmilux il-passat tiegħu. Imma jgħinu anzi biex Pietru li kien għadu
taħt dik l-esperjenza kera taċ-ċaħda joħroġ minnha u issa jerġa' jagħtih mill-ġdid b'qawwa il-missjoni. Fil-fatt innotaw kif Ġesu meta jitkellem fuq l-imħabba, jitkellem dejjem fuq l-imħabba li hija bla kundizzjoni, imħabba li hija għotja. Min jistudja sew l-iskrittura fil-fatt jinnota li fil-oriġinal Grek hemm differenza bejn il-mod kif isaqsi Ġesu tħobbni int l-ewwel darbtej u kif iwieġeb Pietru tħobbni int ta' Ġesu tfisser dik l-imħabba sħiħa bla kundizzjoni li hu kien qal ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu. It-tweġiba ta' Pietru taf li nħobbok hija l-imħabba li tfisser hekk imħabba ta' ħbieb, imħabba affezzjoni ma ta' ħbieb. U Ġesu x'jagħmel? Ġesu jgħin il-Pietru. Il għaliex tifhem li Pietru it-tweġiba tiegħu ma kienx għall-bidu imħabba bla kondizzjoni meta kien jaf minn xi xadda u żball li jagħmel, ried illi jħobb, imma ried l-għajnuna biex jibda jħobb bħalma jħobb Ġesu. U għalhekk Ġesu jgħidlu jaċċetta din l-imħabba tiegħu, imma jgħidlu illi fil-fatt se jgħinu biex imbagħad fl-aħħar jagħti ħajtu għalih. Bħalma naqraw fl-Evanġelju illi Pietru fil-fatt spiċċa mhux biss iħobb il-Ġesu b'imħabba sħiħa bla kondizzjoni ma jagħti ħajtu għalih. X'innutaw f'dan għalina illi xi ħaġa li tolqotna l-koll din, apparti li din hija wkoll mod partikolari għal min qed imexxi bħal suċċessur ta' Pietru li hu l-Papa u kull min hu raju wkoll fil-Knisja ma tolqotna kif Ġesu qabel jitkellem fuq ix-xogħol u l-ħidma għalih jitkellem fuq l-imħabba. Għax kull tip ta' ħidma trid toħroġ mill-imħabba leħ. U għalhekk meta inti qed jgħidlu ira n-naċ tiegħi jara l-ħrif tiegħi, l-ewwel però trid tkun l-imħabba leħ li tmexxih biex jaħdem dal-mod. Imbagħad ninnotaw ukoll kif Ġesu jaqqad fl-imkien għalhekk l-imħabba leħ ma' din il-ħidma li tissir u minn xiex jibda Ġesu. L-ewwel ma jgħid ira l-ħrif tiegħi u mbagħad in-naċ. Jibda minn dawk li huma l-iktar vulnerabbli, l-iktar fil-bżonn. U l qed jgħidlu ibda minn hemm, ħoħsib dawk. Imbagħad ħoħsib anki l-oħrajn u ira tfisser ara x'għandhom bżonn għatihom dak li tassew jeħtieġu fil-ħajja tagħhom biex jimxu fit-triq tajba. U hemm ħaġa wkoll li ninnotaw ħafna Ġesu meta jgħidlu x'jagħmel il-missjoni li qed jagħtih, jgħidlu ira l-ħrief tiegħi u n-naċ tiegħi jgħidlu Ġesu. Qed jgħidlu huwa meta inti taħdem man-nies ma jsirux tiegħek isek inti qed tippossiedi lin-nies jibqgħu ta' Ġesu. U għalhekk anki l-mod kif aħna naħdmu man-nies u ngħinuhom irid juri li aħna tassew qed naraw li dawn huma ta' Ġesu u li nkomplu nħobbuhom bħala nies ta' Ġesu. Jew nitolbu l-mulej llum li f'qalbna jkollna dejjem din l-imħabba. Din l-imħabba li huwa għen lil Pietru biex jikber fiha. L-imħabba li mhix biss sentiment mija ħafna aktar minn hekk, imħabba li tfisser għotja tagħna u li f'kull ħidma li nagħmlu niftakru trid tkun l-imħabba lejn Alla li tmexxina u tgħinna biex imbagħad ukoll l-imħabba nagħmluha tassew bl-ispirtu ta' Ġesu. Nisqu it-talbiet tagħna lil Alla
din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja biex tkompli twassal il-bxara tajba tal-Evanġelju b'din l-istess imħabba li Ġesu wera lil Pietru nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex tkun dejjem l-imħabba li tmexxina fil-ħajja tagħna u tgħinna biex naqdu lil mulej fl-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fit-tieq tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li llum jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom u lej kompli berikom għejnhom biex jgħixu tassew din l-imħabba li inti tixtieq minnhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejjejna nażlu mexxija xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem faqda sħiħa miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat ifiru glorja ta' ismu għat iġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel l-Ispirtu Santu bil-miġja tiegħu isaffi l-femijiet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wara li lu nifsu biddel id-disċipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħħa l-kanċi reġarat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxered għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, urrodu lek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mie għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Rita u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nseħħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tnaddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek. Għatina li dan l-ikel qaddis li ħadna iwassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Offru dan il-Rożarju llum għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet se jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina tubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-Ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm.
Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sieħ Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina tubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimijek kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrimijek kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrijmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitridu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan t-turufnament lil Ġesu frott mbirek ta' ġuftijek u ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denqi ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Umm Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob Om għalina. li żjed safja. Itlob Om għalina. li żjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om għalina. li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parerit tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Kien għalina. tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob Farax għalina. tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob Sultana għalina. tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob Sultana għalina. tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk nigawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikien Arkanġu tħolalina fit-taqbida. Kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaba fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp li malik ħarris tal-fiddej u rus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult u għaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani, Itlob għalina. Santa Rita, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħbitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Aruskassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.